L-tfal irridu nderruhom jaqraw sa minn età żgħira. Imma sabiex nagħmlu dan, l-ewwel iridu jinkitbu l-kodba lihom. Tkellimna ma' Klera Zoppardi dwar il-gost u l-isfidi tal-kitba tfal. Numru ta' ġeneri ta' kitba tfal. Nibdew miż-żarnet, pereżempju, żarnet għalihom il-kodba ġeneralment ikunu b'karta ħoxna ħafna, kważi kartuna, ħoxna. Ġeneralment l-istampi jkunu sempliċi ħafna, minimalisti u b'xi kelma waħda, u ġieli anke bla kliem. Kodba li daħlhom jak fil-banju, jiġri apposta għall-ilma, kodba li ġorhom li jaħlu mal-pushchair apposta għall-pushchair u kodba mamulina apposta biex it-tfal ma jqattawhomx, ma biex jidraw iżommu l-ktib f'idejhom, iqalbu l-paġna u fl-istess ħin robusti. U mbagħad hemm il-ktib bl-istampi, forsi dan huwa l-iktar ġeneru magħruf għat-tfal. Il-ktib fejn inti għandek l-illustrazzjoni u l-kitba jimxu id-fit. U dan huwa naħseb wieħed mill-iktar ġeneri li nħobb. Missa nasal għalih, għax apart il-ktib ta' tfal, mbagħad it-tfal waħedhom jibdew jitilqu jwarbu il-ktib bl-istampi, minħabba li għandu l-istampi, minħabba li huwa kbir, minħabba li jridu jidru iktar bħal kbar. U mela jibdew ifittxu kodba binqas stampi, inqas kbar, ġifieri mbagħad is-size normali, is normali tagħna tal-kodba li nixtru aħna l-adulti, u mingħajr kulur. U allura hawnhekk il-paġna jibda jiżdied il-kliem fil-paġna u anke l-istampi joqsu u sintendi il-kulur ikun iswed u abjad. Sakemm fl-aħħar il-kodba jsiru romanzi jew anke stejjer qosra bi kważi xejn stampi jew ħanajdu hekk ftit li xejn u naturalment iktar kliem. Jiena l-iktar li ktibt fil-verità tfal u anke l-iktar li traduċejt huma l-kodba bl-istampi. Ħdimt ħafna ma' illustraturi differenti, ma' fost l-iktar illustraturi ħdimt magħhom hija Lisa Falzon, ma' ħamilt 3 kodba fil-fatt Mingu, ta' Testa Maxxat u s-Sinjura Klaus. Sabiħ, din hija sfida sabiħa li taħdem ma' illustratriċi. L-ewwel jiena għandi l-istorja vera l-idea tibda minni f'dan il-każ, imma mbagħad hi dejjem toħroġ b'idejat oħra u allura jiena ikolli l-lok fejn nibdel anke mill-istorja u ċertu dettalji peress li hemm numru ta' kliem li tista' li diffiċli tajdu ħanajdek, ma ninsewx li qed nitkellmu fuq it-tfal. Ġiri ma tistax tikteb kollox, ma tistax tkun kompless, ma tistax tikteb sentenzi elaborati, ma tistax toqgħod tinħella fid-dettalji, inkella jaqtaw qalbhom. Allura d-dettalji jħorġu fl-istampa, fl-illustrazzjoni u Lisa hija tajba ħafna biex daħħal dawn id-dettalji. L-istess Matthew Stroud ukoll ħdimt dal-aħħar fuq ħafna proġetti miegħu. L-istess hija xi ħaġa li pereżempju fejn dak li ma ngħidx bil-kliem jgħidu l-illustratur bl-istampi. U l-tfal fil-ktib tal-istampi jistgħu jaqraw l-istorja mingħajr ma jaqraw il-kliem. U mbagħad ukoll jaqraw il-kliem għax ġieli jibdew jieħdu gost li qed jitalmu jaqraw u li kapaċi jaqraw mingħajr laqas biss iħarsu lejn l-istampi ġra lihom huwa suċċess li inti rajt sentenza sħiħa u allura paġna sħiħa u mort għal paġna l-oħra. Il-ktib ta' tfal huwa elaborat, jista' jkun dwar ħafna ideat differenti, ideat anke tal-adulti, pereżempju ta' Testa Maxxat huwa dwar il-mewt u t-telfa tan-nanna. Imma jista' jkun pjuttost makabru, ma jista' jkun ferriħ, jista' jkun wara kollox din hija l-ħajja ġifieri huwa rifless tal-ħajja li qed ngħixu għal rifless ta' dak li jgħaddu minnhom anke it-tfal. Waħda mill-ikbar sfidi naħseb fil-kitba ta' tfal hija li aħna bħala adulti li qed nikdbu għalihom
forsi nsibuha diffiċli biex ma nagħlmuhomx. Ġifieri aħna dejjem qegħdin fuq, aħna dejjem nafu li aħna nafu iktar minnhom. Aħna niftakru anke fit-tfulija tagħna nippruvaw ngħaddu l-esperjenzi tagħna u dak kollu nafu lilhom. Mentri fil-verità mhux dak għandu jkun lan fil-ktib għat-tfal. Imma li permezz tal-ktieb ngħinuhom jikkultivaw l-immaġinazzjoni biex huma jidħlu fiha, jidħlu f'dik id-dinja immaġinattiva u jieħdu gost biha. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.